Il-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid ippreżenta sensiela ta' inizjattivi għal lokalità li huma parzjalment finanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Bażikament il-pjantazzjoni ġie finanzjat mill-Unjoni Ewropea u għalhekk l-attivitajiet kollha li jikkonċernaw ir-riġenerazzjoni f'dan il-pjantazzjoni huma kollha msejsa fuq dawk li ngħidulhom assi ta' priorità. L-assi ta' priorità anki li huma finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Hemm 13 inizjattiva fil-pjan. U f'dawn it-13 inizjattiva għandek żewġ sistemi, għandek ir-riġenerazzjoni soċjali u dik ir-riġenerazzjoni fiżika. It-tnejn flimkien qed jaħdmu flimkien. Is-Sindku tal-Lokalità Dominic Grima tkellem dwar il-proġetti mwettqa taħt dan il-pjantazzjoni kif ukoll dwar il-proġetti ambizzjużi li hemm pjanati għaż-żmien li ġej, partikolarment il-proġett tal-Pjazza Ġdida tar-Raħal. Dominic Grima qal li l-pjantazzjoni jinkludi proġetti oħra li mistennija jkunu mwettqa fil-5 snin li ġejjin. Il-kellim ewlieni laburista tal-Gvern Lokali Stefan Bontempo u l-Ministru Karmi Fsud Bonnici faħru l-ħidma tal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid u l-mod kif irnexxilhom jagħmlu użu bl-aħjar mod possibbli mill-opportunitajiet provduti mill-Unjoni Ewropea. Fil-Ħamrun saret l-inawgurazzjoni uffiċjali tal-proġett tal-Uffiċċju Amministrattiv tal-Kunsill Lokali u parkeġġ ta' 5 solari taħt l-art. Il-parkeġġ li jesa madwar 160 vettura sejn l-ambjent u l-komunità kummerċjali fil-Ħamrun. Il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun wettaq il-proġett permezz ta' Private-Public Partnership mal-kumpanija Parkwell b'investiment ta' €1,200,000. Is-Sindku Vincent Bonello kixef plakka kommemorattiva waqt ċerimonja li saret ta' residenti tal-lokalità.